L-Awtorità tal-Ippjanar approvat il-permess biex ikun jista' jsir xogħol ta' ristrutturar u restawr fl-Isptar San Luqa. Dan bħala parti mill-proġett ta' 200 miljun euro li l-privat se jkun qed jagħmel fil-qasam tas-saħħa f'pajjiżna b'kollaborazzjoni mal-Gvern. B'San Luqa jkun wieħed mit-tliet isptarijiet involuti, bl-oħrajn ikunu Karin Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Kienet il-Kummissjoni għall-Ippjanar fih dan l-Awtorità li tul il-jum tal-ġimgħa ħarġet dan il-permess biex tal-Vitals Healthcare ikunu jistaw jissoktaw bil-pjan tagħhom li jibdlu l-San Luqa minn post mitluq għal wieħed ta' 5 tilel. B'hekk tingħata ħajja l-viżjoni maħsuba biex tibdel il-qasam tas-saħħa f'pajjiżna u tiġbed lejn Malta turiżmu mediku. Fuq kollox, il-binja li tiħodna lura snin 30 terġa' tibda tkun ta' servizz kif kienet tul is-snin, fejn sa mis-snin 40 sa ftit wara l-millenju l-ġdid servit bħala l-Isptar Ġenerali tal-pajjiż. Il-kostruzzjoni hija pass importanti ieħor f'ħolqa ta' deċiżjonijiet li ttieħdu fl-aħħar ġimgħat fejn fost oħrajn ingħalqu wkoll ftehimiet importanti ma' qdiet li jirrappreżentaw lil ħaddiema.